U veru li bħalissa forsi t-toma tal-ilma tal-vit mhux laqwa, però bħala ilma huwa laqwa li nistgħu nixorbu u fih laqwa minerali ġo fih hux hekk. L-ewwel importanti li nifhmu li l-ġeoloġija ta' Malta għandna ċertu limitazzjonijiet ta' l-ilma li nipproduċu. Aħna Malta l-ilma ġej minn taħt l-art sa ngħidulhom groundwater, okay, li nużaw boreholes biex intellaw l-ilma minnhom, u wkoll għandna reverse osmosis l-impjanti li qegħdin insaffu l-ilma tal-baħar. Okay? Issa, il-minerali li nsibu fl-ilma jista' jagħmel ċertu toma li jkun ta' ilma tqil, ngħidulu aħna, li sfortunatament tik ġejja mill-ilma li qed nużaw tal-groundwater. Issa fil-proġetti li qed nagħmlu bħalissa li rajtu ftit ilu hija li aħna din ħanamlu sistema ta' pipe network, ok? Li niskun nistgħu nġibu l-ilma mill-impjanti tagħna ta' reverse osmosis inħaltu tal-ilma mal-groundwater fil-ġibjuni tagħna u pek inkunu nistgħu innaqsu din l-imluħa. Però mbagħad trid nifhmu wkoll li qed nużaw sistema ta' klorin. Issa klorin jista' jħalli ħafna toma morra fl-ilma. Issa il-klorin sfortunatament huwa importanti immens għax il-klorin huwa il-mod li innaħħu il-bakterja mill-ilma. Mingħajr klorin ħadd ikber il-bakterja. L-bakterja tista' toħloq ħsara fil-bniedem u din il-ħsara fil-bniedem nista' ikun hemm mart li ħa ngħidlu kif inhi ma jkunu xejn sbieħ. Okay? Issa, il-klorin aħna nżommuh ammonti baxxi kemm jista' jkun. U dan l-ammont ta' klorin ikun importanti immens biex l-ilma inġeluh ikun ta' toma tajba. Issa, bħalissa s-sistema kif qed tilkom persi qed inħaltu aħna mill-ilma tal-groundwater u mill-ilma ta' reverse osmosis, l-ammont ta' klorin qed inżommuh ħarira iktar għoli. Xejn issa nibtgħu aħna innaqsu it-tomanta tagħna fuq il-groundwater u nibtgħu nintependu iktar fuq l-arrow nistgħu inħarsu lejn sistemi ġodda ta' disinfettazzjoni jew trattament li nkunu nistgħu innaqsu it-tomanta fuq il-klorin u għalhekk it-toma tibta titranġa. Ovvjament irridu nifhmu li toma tiegħek tibqa' tkun perċezzjoni, jiġifieri dak li jkun irid jitra it-toma biex ikun aħjar u iktar komparabbli ma' ilma li forsi joġobna.